B'ħarsa pożittiva lejn l-aħħar 12-il xahar u b'ottimizmu għall-2016, il-Prim Ministru Joseph Muscat wassal il-messaġġ annwali tiegħu lill-poplu Malti Wawċi. Messaġġ li jirrifletti l-maturità politika li biha dan il-gvern biddel id-direzzjoni ekonomika tal-pajjiż waqt li ħejja s-sisien għal iktar progress. Bħala missier, l-ewwel ħsieb li jkolli f'moħħi kull filgħodu huwa kif uliedi se jgħixu f'pajjiż aħjar. Mhux illum biss, iżda għas-snin li ġejjin. B'hekk, il-ħsieb tagħna huwa li nibnu pajjiż b'saħħtu illum filwaqt li nirranġaw problemi li l-lum jakkumulaw snin kbar biex pajjiżna mhux biss jkun b'saħħtu llum kif diġà hu. Iżda nippreparaw għall-isfidi ta' għada. Il-Prim Ministru fisser kif l-ekonomija issa tinsab lura f'saħħitha b'rata ta' tkabbir li tisbuq il-5%. Rata li tpoġġi l-pajjiżna fil-quċċata Ewropea waqt li tagħmel id-differenza fil-ħajjiet tan-nies. Dik hija l-bażi li minnha nistgħu nqasmu l-ġid. Hija l-bażi li toħloq ix-xogħol għall-Maltin u għall-Lawċin. Din hija l-ekonomija b'saħħitha, din hija Malta b'saħħitha. Waqt li refera l-ħaddiema tad-Delaru u oħrajn li għaddejjin minn perjodi ta' inċertezza, Joseph Muscat fisser kif dan huwa gvern li jippremja l-bżulija u għal kull impjieg li jintilef qed jinħolqu impjiegi oħra mas-settur privat. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-qasam tas-saħħa li fl-aħħar sena esperjenza spinta l quddiem kemm fis-servizz kif ukoll fl-infrastruttura. Il-kwistjoni tal-mediċini out of stock kważi ġiet eliminata għal kollox waqt li l-ħin ta' stennija fid-Dipartiment tal-Emerġenza u għal numru ta' operazzjonijiet naqas. Lilin minn dan Muscat fakkar iż-żewġ avvenimenti kbar li pajjiżna ospita f'Novembru. Avvenimenti li matulhom pajjiżna ma spikkax biss għal ħila organizzattiva iżda għal kapaċità li jkun pont li jlaqqa mexxejja dinjija fuq temi importanti u jwassalhom għal riżultati konkreti. Inaqadna bħala nazzjon wieħed u tajna l-aqwa stampa li pajjiż żgħir bħal tagħna jista' jkollu. Ta' dan nirringrazzjakom, Maltin u Wawċin. Nirringrazzja bl-aktar mod qawwi lil korpi dixxiplinati li matul xahar li s-sigurtà kienet theddida mad-dinja kollha b'attakki terroristiċi f'kull parti tad-dinja irnexxielhom jżommu lil pajjiżna sigur. Bħarsa lejn l-iktar kisbiet importanti Joseph Muscat irrefera tnaqqis fl-income tax, ir-roħs fit-tariffi tad-dawl u l-ilma n-negozji, it-tnaqqis fil-prezz tal-fjuwil u l-ewwel żieda għall-pensjonanti fl-aħħar 20 sena. Fl-2016 dan kollu se jkun xprunat bil-ftuħ tal-impjant il-ġdid f'Dellimara, l-investiment fil-qasam tas-saħħa u l-edukazzjoni ogħla u riforma tant meħtieġa fl-Air Malta. Din is-sena għandha tkun is-sena li fiha d-differenza li għamilna f'dan il-pajjiż se tkomplu tħossuha fil-ħajja tagħkom ta' kuljum. Se tkun is-sena li dawk li forsi ma lħaqniex matul l-ewwel sentejn ta' gvern se jkollna ċans li darba għandna l-pedamenti sodi, nibdew naraw li nerġgħu nħarsu u ntellaw il-fuq lil dawk illi waqgħu lura.